Din il-karozzella ġiet immanifatturata fi Franza lejn nofs is-seklu 18. X'aktarx kienet tintuża mill-Gran Mastri Pinto, Jimenez de Rohan u Hompex. Baqgħet tintuża fi żmien il-ħakma Franċiża u mill-gvernaturi Ingliżi. Il-Konservatur ta' Heritage Malta Anthony Spanjol irrimarka li mir-riċerka ħareġ li fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan din il-karozzella kienet kważi ndurata kollha. Tidher deb fil-waqt li meta il-Franċiżi ovvjament ħadu l-ħakma tal-pajjiż, derilhom li id-dera tagħha kellhom jibdluha u allura żebgħu biex ngħidu hekk ħafna minnha u inkludew ukoll stemmi li kienu assoċjati mar-Rivoluzzjoni Franċiża. Naħsbu wkoll li anke l-Ingliżi għamlu użu minnha għaliex dawn l-istemmi assoċjati mar-Rivoluzzjoni Franċiża ġew mottija kompletament. Is-Sur Spanjol irrimarka li l-istorja tal-karozzella inkluż l-interventi kollha li saru fuqha matul is-snin se jiġu ippreservati waqt ix-xogħol ta' konservazzjoni u restawri li għaddej bħalissa. Sa ftit ta' żmien ilu kien hemm infestazzjoni qawwija ta' insetti u allura id-deteriorazzjoni tagħha kienet pjuttost maġla. Din twaqfet immedjatament għaliex wieħed jifhem li inutli nipprova estetikament jien nuri lil pubbliku kif kienet u kemm kienet sabiħa jekk jien ma nfejjax biex ngħidu hekk dak li qed jikkaġuna id-deteriorazzjoni tagħha. Ix-xogħol ta' konservazzjoni u restawr qed isir biftehim bejn Heritage Malta u Eden Leisure Foundation li qed tiffinanzja dan il-proġett. The Eden Leisure Foundation's primary pillars are threefold: their community, environment and also heritage, and so this is obviously a wonderful project for us to embark on from the heritage point of view. Huma importanti daw il-proġetti żgħar fuq artefatti, fuq dak li jgħidu l-istorja tagħna, huma importanti daqs il-kbar. Ix-xogħol ta' restawr qed isir f'dik magħrufa bħala Carriage House, eventwalment se tkun għal-wirif dawk li kienu l-istalel tal-palazz tal-Gran Mastru.